Ftit ta' sigħat biss qabel ma tittella l-attività Festa Maltija One Use żar il-Park Nazzjonali f'Taqali. Il-preparamenti għal din l-attività għaddejjin ġmielhom, kif kien qed jintrema l-park prinċipali li l-ġimgħa filgħaxija se jkun qed jilqa' fost l-aqwa talent lokali f'pajjiżna. Ewlenin fosthom il-Big Band Brothers li fil-jiem li għaddew ħarġu CD ġdida mimlija mużika Maltija. Ma jonqosx logħba tfal, tradizzjonijiet, ikel kif ukoll xorb. One Use kellem ma' chairman ta' One Productions Jason Mikallef biex jagħtina toma ta' dak li se jkun offrut mis-6:30 il qudiem. Ser ikun hawn ħafna ikel, ħafna xorb, ħajkun hawn ħafna talent u ħafna spettaklu. Meta ngħidu talent ser ikun hawn ħafna logħob minn animaturi apposta tant popolari mat-tfal, imma mbagħad lil minn hekk għandna tislima lil Perit Mintoff minn ħadd tanqas minn Mary Spiteri li xi ħaġa li ddeċidejnija fl-aħħar ġranet illi se tkun għada magħna wkoll hawnhekk. Imbagħad kunċert kbir ta' xejn anqas minn satejn 20 kanzunetta popolari tal-aħħar 3 snin minn Malta, minn The Big Band Brothers. Il-biljetti ta' 10 euro għal kbar u 5 euro għat-tfal jistgħu jinxtraw minn One Productions Limited mill-Marsa kif ukoll mir-Red Touch Phone mill-Ħamrun. Aħna għada ser inkunu hawn u lesti biex niltaqgħu magħkom tfal, narawkom.